kanzunetta oħra. Il-Bagalja tal-Injam. Awtur u kompożitur Alfred C. Sant u jkanta Tony Camilleri. U ma Tony nixtieq li ngħidu żewġ kelmiet ukoll fuq din il-kanzunetta. Ħbieb antiki. Tom, meta kont żgħir kont imur l-iskola bil-Bagalja tal-Injam. Missieri kien imur bil-Bagalja tal-Injam ix-xogħol. Illum il-Haversack donnu il-ħa over. X'Bagalja x'tib ta' Bagalja tal-Injam ħan nitkellmu fuqha f'din il-kanzunetta? Ħan nitkellmu fuq il-Bagalja tal-Injam li kien ikollhom il-ħaddiema tad-dokkjar li kienu jaħdmuha fl-ofsinhar biex iġorru il-ħobs, xi gazzetta u xi affarijiet oħra li l-Bagalja tal-Injam ta' missieri meta spiċċa jaħdem żamma bħala l-kaxxa tat-teżori, żamm ir-rikordji tiegħu hemmhekk ġo fiha. Ovvjament meta iħallina u telaq naħa l-oħra, aħna ftaħna l-Bagalja tal-Injam u sibna x'kella ġo fiha. Li turi li l-missieri kien bniedem differenti milli taħseb li kien fil-ħajja. Interessanti. Sinjuri, il-Bagalja tal-Injam, awtur u kompożitur Alfred C. Sant, ikkanta Tony Camilleri. Niftakru sejjer lejn it-tarzna dik il-Bagalja tal-Injam u meta rtira żamm f'armarju fil-garax jeda sadlam sewħudi u jien madwar il-mejda ġimgħat biss wara li tlifni bil-garax ġibna il-Bagalja u sibna xkien għażiż għalih. It-triq qodma minn star f'Londra ta' met ommi daret moħta kif baqa' jolsom tul is-snin. L-ewwel ġiet għalih mill-gżira minn Taormina żamm tifkira rikordi u bozza figurin. It-temprin rigalli tajtu mill-iskawts fjum il-missier għadda żmien u nsejt li rajtu x'imkien. Fel-prezzjuż għalkemm tarram fil-Bagalja tal-Injam. Ma nafx li bistu qatt ma naqtu iżom ftit lura l-bew suċċaj għax hekk trabbejna għall-valuri minn fommu nħobbok qatt ma smajt għalkemm illum jien stajt ninduna x'inwarda mpoġġi fuq l-irħam li kien japprezza bla ma juri dal-Bagalja tal-Injam. Ritratt sepja mill-barrakka, ommi b'handbag tal-alakka, u l-Vauxhall Cresta ħdejn ta' xbiex. Sibna Santi u Bruna, minn ximkien kien sab rajnuna, momenti tqalli ma urinix. Ma kienx raġel b'sentimenti, taħseb qalbu ta' blanzam, kien jafjaħ bis-sentimenti fis-sfiq. Dik imħabtu bla reklam fil-Bagalja tal-Injam. Għalkemm jien kont ħdejtu l-ħajtu, il-missieri qatt ma rajtu kif trajtu dik il-Bagalja tal-Injam. Thank you. Il-kanzunetta li
kanzunetta oħra. Il-Bagalja tal-Injam. Awtur u kompożitur Alfred C. Sant u jkanta Tony Camilleri. U ma Tony nixtieq li ngħidu żewġ kelmiet ukoll fuq din il-kanzunetta. Ħbieb antiki. Tom, meta kont żgħir kont imur l-iskola bil-Bagalja tal-Injam. Missieri kien imur bil-Bagalja tal-Injam ix-xogħol. Illum il-Haversack donnu il-ħa over. X'Bagalja x'tib ta' Bagalja tal-Injam ħan nitkellmu fuqha f'din il-kanzunetta? Ħan nitkellmu fuq il-Bagalja tal-Injam li kien ikollhom il-ħaddiema tad-dokkjar li kienu jaħdmuha fl-ofsinhar biex iġorru il-ħobs, xi gazzetta u xi affarijiet oħra li l-Bagalja tal-Injam ta' missieri meta spiċċa jaħdem żamma bħala l-kaxxa tat-teżori, żamm ir-rikordji tiegħu hemmhekk ġo fiha. Ovvjament meta iħallina u telaq naħa l-oħra, aħna ftaħna l-Bagalja tal-Injam u sibna x'kella ġo fiha. Li turi li l-missieri kien bniedem differenti milli taħseb li kien fil-ħajja. Interessanti. Sinjuri, il-Bagalja tal-Injam, awtur u kompożitur Alfred C. Sant, ikkanta Tony Camilleri. Niftakru sejjem lejn it-tarzna dik il-Bagalja tal-Injam u meta rtira żamm f'armarju fil-garax jeda satlam sewħu jien madwar il-mejda ġimgħat biss wara li tlifni bil-garax ġibna il-Bagalja u sibna xkien għażiż għalih. It-triq qodma minn star f'Londra ta' met ommi daret moħta kif baqa' jolsom tul is-snin. L-ewwel ġita lil mill-gżira minn Taormina żamm tifkira rikordi u bozza figurin. It-temprin rigalli tajtu mill-iskawts fjum il-missier għadda żmien u nsejt li rajtu x'imkien. Fel-prezzjuż għalkemm tarraw il-Bagalja tal-Injam. Ma nafx li bistu qatt ma naqtu iżom ftit lura l-bew suċċaj għax hekk trabbejna għall-valuri minn fommu nħobbok qatt ma smajt għalkemm illum jien stajt ninduna x'inwarda mpoġġi fuq l-irħan li kien japprezza bla ma juri mill-Bagalja tal-Injam. Ritratt sepja mill-barrakka ommi b'handbag tal-alakka u l-Vauxhall Crest taħdejn ta' xbiex. Sibna santi u guruna minn ximkien kien sab rajnuna momenti tqalli ma urinix. Ma kienx raġel b'sentimenti taħseb qalbu ta' blazzam kien jafjaħ bis-sentimenti fis-sfiq dik imħabtu bla reklam fil-Bagalja tal-Injam. Għalkemm jien kont tek tul ħajtu il-missieri qatt ma rajtu kif rajtu dik il-Bagalja tal-Injam. Il-kanzunetta li